L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li meta mqabbel mas-sena ta' qabel id-dħul tal-Gvern żdied b'aktar minn 69 miljun euro filwaqt li n-nefqa żdiedet b'aktar minn 437 miljun euro. Spjega li ż-żieda fin-nefqa kienet akbar miż-żieda fid-dħul u għalhekk kien hemm bidla negattiva ta' aktar minn 367 miljun euro fil-Fond Konsolidat tal-Gvern. L-NSO qal li l-akbar żieda fid-dħul ġiet mill-bolla bi kważi 81 miljun euro u mid-dazzi u s-sisa bi kważi 40 miljun euro. Min-naħa l-oħra l-programmi u inizjattivi rrapportaw l-akbar żieda fin-nefqa tal-Gvern b'aktar minn 169 miljun euro. L-NSO spjega li f'dawn is-sitt xhur kien hemm nefqiet akbar fuq il-benefiċċji tas-Sigurtà Soċjali bi kważi 85 miljun euro, żieda ta' kważi 22 miljun euro għall-iskejjel tal-Knisja u żieda oħra ta' 16 miljun euro fuq is-sussidji għal prezzijiet tal-enerġija. L-NSO żied jgħid li sal-aħħar ta' Ġunju in-nefqa kapitali tal-Gvern skorriet 341 miljun euro, jiġifieri 41 miljun u 300 elf euro aktar fuq l-2024. Infiq akbar kien irreġistrat fuq l-iżvilupp tat-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija bi kważi 49 miljun euro. Sa tmiem Ġunju li għadda, id-dejn tal-Gvern ċentrali kien jammonta għal kważi 10,993 miljun, 1011 miljun euro aktar meta mqabbel mal-2024.